Mhux korrett jingħad li hemm anomaliji fil-pensjonijiet ta' qabel l-1962 li qed jitkellem dwarhom Arnold Cassola u sezzjonijiet tal-medja indipendenti. Għal dan b'kitba fuq it-Times David Spiteri Ġinġel li mexxa riformi fil-pensjonijiet fi żmien Gvern Nazzjonalista u kien membru fl-istrateġija dwar il-pensjonijiet sal-2021. Huwa tkellem dwar ir-riformi li saru 16 sena ilu u qal li dawn ir-riformi ma jwasslu għal ebda anomalija. Qal li l-anomalija kienet teżisti li kieku persuni li twildu sal-1961 jingħataw l-istess pensjoni bħal dawk li twildu wara l-1962. F'dan il-kuntest Spiteri Ġinġel ġustifika l xiex hemm trattament differenti fejn spjega li dawk li twildu fl-1962 jew wara għandhom obbligu aktar onerużi fuqhom. Sostna wkoll li riforma tal-2007 ma waqfitx hemmhekk kif qal li fis-snin ta' wara fosthom taħt Gvern Laburista komplet tittejjeb din ir-riforma. Fost l-oħrajn f'din il-kitba Spiteri Ġinġel semma reviżjoni strateġika tal-2020 li tmexxiet mis-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu li hu kien parti minnha. Hawnhekk intqal li l-pensjonijiet se jkomplu jiżdiedu kull sena b'ratio ta' 70% fiż-żieda tal-pagi u 30% skont iż-żieda tal-inflazzjoni jew iż-żieda tal-kola skont liema iola. Spiteri Ġinġel qalu infurmat li din ir-rakkomandazzjoni apparti mill-pjan strateġiku dwar il-pensjonijiet sal-2027. Fl-aħħar jiem One News tkellem ma' Mark Musu li spjegalna li riforma tal-2007 kienet immirata primarjament fuq il-pensjonanti futuri u mhux tal-lum, jiġifieri dawk li twildu wara l-1962. L-akbar punt qajjem dwar dawk li għajilgħu l-ogħla salarji għax il-pensjoni massima ta' dawk li twildu wara l-1962 hija ogħla minn ta' dawk li twildu qabel. Iżda anke l-mod kif jolew il-pensjonijiet kull sena kien se jvarja skont ir-riforma tal-2007 li kieku ma kienx Gvern Laburista kieku l-pensjonanti llum qed jieħdu pensjonijiet ferm aktar baxxi. Musu spjega li fl-2007 kienet ingħatat garanzija lil pensjonanti li twildu qabel l-1962 li dħul tagħhom jola biss biż-żieda tal-għoli tal-ħajja il-kola waqt li għal dawk li twildu wara jista' jola biżjed. Dan fil-waqt li fl-aħħar snin baġit wara ieħor Gvern Laburista żied il-pensjonijiet b'ammont ferm iżjed mill-kola u kommess li jekk se jkompli jagħmel biż-żiediet ikunu ugwali għall pensjonanti kollha twildu meta twildu.